Qabel kien hemm 4 biss kuruturi wara l-emerġenza fl-Isptar Mater Dei li fihom kienu jitpoġġew il-pazjenti għal ftit ħin sakemm jittieħdu fis-sala. Illum hemm ħafna żoni fl-isptar li fihom il-kuruturi huma konvertiti f'postijiet fejn jitpoġġew il-pazjenti. Jidher li minn każi ta' emerġenza illum din saret il-politika u l-istrateġija fl-Isptar Mater Dei. F'intervista ma' dan l-istazzjon il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel Paul Paċ isostni li l-politika tal-kuruturi mhijiex soluzzjoni. Il-kuruturi mhuwiex is-soluzzjonijiet żgur, m'għandekx titratta pazjent bid-dinjità tiegħu nieqbgħu bil-politika tal-kuruturi. L-MUMN nistostni li ma jidher li hemm ebda pjan mill-Gvern. Sissa anke taħdar gvern mhux qed naraw mezzi deħlin, sistemi ġodda deħlin fej verament għalmenu nafu li sistema tal-kuruturi xi darba taf ħad tispiċċa. Dan il-Gvern spiċċa jaċċetta l-kritika li kien jagħmel hu stess qabel. Il-kritika li kien iġarrab ħanajtek jew kien jaqla l-amministrazzjoni l-oħra kienet issa saret pjuttost aċċettata u nkwetajna wkoll bħala MUMN li dal-kunċett li jiġi aċċettat infetħu iktar sodot fil-kuruturi, mhux ġifieri dak li kien ħażin qabel ġie tajjeb u bil-konsegwenza li ftaħna iktar sodot u stretchers fuq il-kuruturi. Il-pajjiż spiċċa b'Ministru jiftaħar li l-pazjenti jitpoġġew fil-kuruturi. Ministru tal-lum mar jiftaħar fil-Parlament li żied iktar sodot. Meta ġbidna l-attenzjoni isma' da sodot huma fil-kuruturi. Għall-MUMN is-soluzzjonijiet huma differenti. Għandna bżonn inżidu s-sodot, għandna bżonn ta' sptarijiet iktar, għandna bżonn iktar rehabilitazzjoni, għandna bżonn iktar nies li meta jġorn ikollhom bżonn morru d-dar isibu servizzi fil-komunità mhux fil-policlinics, fil-komunità. L-appell tal-MUMN u biex il-Gvern ma jiqpax iwebbes rasu. Sakemm il-Gvern ħajjibqa' jwebbes rasu li mhux se jara triqat oħra fuq dal-linji, ħajjibqgħu l-istess problemi. Il-kummenti tal-MUMN jikkonfermaw li f'dan is-settur m'hemm l-ebda roadmap ċara.